Il-kandidat nazzjonalista Djone Borġ li milux ġie konfermat biex jerġa' joħroġ fl-elezzjoni wara ma talax fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew tal-2019 issa fisser intervent kontenut violenti bħala tajjeb li jkollna minnhom għax huma umoristiċi. Ful-midja tal-Partit Nazzjonalista kien hemm intervent b'kontenut violenti fil-konfront tal-Prim Ministru Robert Abela. Issa nixtieq ngħid il-Bobi illi miegħu ma jinsix iġib it-tarka, però t-tarka jilbisha f'wiċċu għax l-ewwel daqqa ta' ponni mnieħru ntajjallu. Ħankompli ndaħħal iktar opinjonijiet, dawn ikunu kummenti umoristiċi, ovvjament tajjeb li jkollna ftit umorizmu wkoll. Id-dikjerazzjoni tal-kandidat nazzjonalista li milux qal li l-pajjiż aġġel fit-dħul ta' drittijiet ċivili għal koppji tal-istess sess kienu ċar fejn saq li tajjeb li jkollna ftit umorizmu. Dan kollu isegwi dak li ntqal ftit ilu ukoll fil-midja nazzjonalista fejn Simon Kassar li jaħdem fl-uffiċċju tal-komunikazzjoni tal-kap Bernard Grech laqa suġġeriment biex jiġi iġġamjat it-traffiku. Jgħidu li hemm ħafna telefonati, ovvjament mhux ser nexxin ndaħluhom kollha sal-aktar mażżommu fil-qosor iktar aħjar. Nselmulek. Yes. Iva. Joe Miss Water, ħani waħda. Jiena nagħti parir li niġġamjaw it-trafik għax dik darba minni għal-Marta u rnexxi kienet bella ħni jom ma tażammina trafik. Grazzi, Sinjur, tal-suġġerimenti. Għal dan l-aġir, id-deputat nazzjonalista David Aġus ma ddeqx jgħidilna li ġieli għamel l-istess. ċempel fuq ir-radju tal-PN u qal li issuġġerixxa li Malta għandhom joħorġu nies fit-toroq u jiġġammaw it-traffiku apposta. U il-preżentatur laqa da suġġeriment ukoll. Mhux sara ma di. Ġieli għamilta jien ukoll.